Tfajla ta' discendenza Maltija tilfetħajjeta u s-sieħeb tagħha wkoll discendenti Malti għadu f'qagħda kritika wara inċident li seħħ f'jum il-miliet fl-Awstralja. L-inċident seħħ fi Sturt Highway fi New South Wales għal-ħabta ta' 6:15 filgħodu ftizzijat wara li Casey Mallia li kellha 19-il sena u s-sieħeb tagħha Matthew Agius ħallew Sydney għall-vaganza. Membri tas-salvataġġ li waslu fil-post sabu li ż-żewġ żgħażagħ jissieltu għall-ħajjithom maqbuda f'vettura tat-tip Toyota Hilux li kienet qed tinstaq minn Matthew. Huma ttiegħdu lejn l-isptar permezz ta' helikopter fejn Casey mietet ftit sigħat wara waqt li Matthew għadu jissiela tal-ħajtu taħt kura intensiva. Mill-ewwel investigazzjonijiet jirriżulta li Matthew tilef fil-kontroll tal-vettura tiegħu ħareġ mit-triq u nqalbu bil-konsegwenza ninqabdu fit-tifrik. Skont persuni li tkellmu ma' The Daily Telegraph, il-koppja kienet inseparabbli, tant li kienu qed jikkunsidraw ukoll li jiżżewġu. Raba tal-familja ddikjaraw li ħadd daqs Matthew ma kien jirnexxielu jagħmel lil Casey kuntenta. L-assistent kummissarju responsabbli mit-traffiku l-osservanza tal-highways, Michael Corboy, appella għal aktar kawtela fit-toroq u qal li din il-fatalità tfisser li familja oħra se jkollha persuna għażiża għaliha nieqsa matul iċ-ċelebrazzjonijiet tal-jiem li ġejjin. S'issa ma jidhirx li kien hemm vetturi oħra involuti f'dan l-inċident. L-investigaturi stabbilew li ma seħħ l-ebda impatt ma' vetturi oħra.